Bħalissa l-Kummissjoni Ewropea fi Brussell kellha laqgħat ma' laqda flimkien għall-ambjent aħjar wara l-Tribunal tal-Appell fil-MEPA ma laqgħetx it-talbiet tal-grupp dwar il-proġett tal-Belt Valletta. Kontrarju għal dak li ġie deċiż u approvat mill-MEPA, il-pjan ta' struttura jgħid li sew il-Parlament kif ukoll il-Ministeri tal-Gvern għandhom ikunu allokati f'palazzi u bereċ eżistenzi fil-belt. Fl-istess waqt, il-Valletta Rehabilitation Project naqas li għamel konsultazzjoni pubblika serja dwar dan il-proġett ta' interess nazzjonali. Għalkemm it-Tribunal tal-Appell tal-MEPA ma ċaħax dak li għajt il-pjan ta' struttura u lanqas li ma sarriċ konsultazzjoni pubblika serja, xorta naqas li għat raġun li l-grupp flimkien għall-ambjent aħjar. Aħna iddiskutejna mal-EU, mal-Bord tal-EU, il-fat li il-pubbliku ġi totalment ignorat fil-oġġezzjoniet tiegħu fej kellna rekord ta' 1200 oġġezzjoni li waslu il-MEPA. Minħabba li dan huwa nuqqas serju li jmur kontra direttiva tal-Unjoni Ewropea dwar informazzjoni u parteċipazzjoni pubblika, l-għaqda ambjentali flimkien għall-ambjent aħjar resqet il-każ tagħha quddiem il-Kummissjoni Ewropea.